Il-Kampanja, il-fotografu uffiċjali tal-Partit Laburista, ġibet iktar minn 53,000 ritratt fil-kampanja elettorali. U għalhekk ma kienx biċċa xogħol faċli li jintażlu l-aqwa ftit mijiet għal ktieb bir-ritratti li jfakkar il-kampanja elettorali tal-Partit Laburista. Però dan hu garanzija tal-kwalità ta' din il-pubblikazzjoni bl-isem Aħna Lkoll Malta u l-ġimgħa filgħodu kienet ippreżentata lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Jinġbit mal-53,000 bej wieħed u ieħor. Minnhom kienna nippruvaw nażlu l-aħjar bħala ritratti u għażilna xi 446 u ngħidlek mhijiex easy biex toħroġ 400 ritratt biss minn dak l-eluf kollha li nġibdu. Innexxina nippruvaw nażlu l-aħjar ritratti fost ritratti kollha li ġbiet matul il-kampanja. Dawn l-400 ritratt mifrux fuq 336 paġna huma ġbija tal-esperjenza mill-isbaħ li l-poplu kollu qasam mal-Prim Ministru nnifsu. Staqsejna il-Kampanja x'kienet l-iktar ħaġa diffiċli li wieħed jesperjenza f'kampanja elettorali daqshekk mis-silta minn wara l-lenti tal-kamera. Trid tkun qalb in-nies l-oħra, tipprova taqbad l-aħjar mumenti ta' ritratti, it's not easy, però we made it. Apparti ritratti u s-siltieti li ddeskrivu mumenti differenti tal-kampanja, il-ktieb jinkludi wkoll messaġġ mill-Prim Ministru Joseph Muscat fejn jappella għall-għaqda u rikonċiljazzjoni biex bħala poplu wieħed maqut nibqgħu nibnu fuq is-suċċessi diġà miksuba. Il-ktieb se jibda jinbih minn fuq il-fosos nhar is-Sibt illi ġej 10 ta' Ġunju.